Xi qabelkom ħalli Inselmulkom, senjuru l-għagom għaxuter l-lum il-ħat u għalek neħlu ma' suġġett u nibqaw waħlin miegħu sa' kemm speċjal program. U jekk għandkom xi ħaġa interessanti li xana nagħmlu il-programm tal-ħat fuqha, ebatu minna hawnhekk. U jena għanitlaq minn frażi li jekk mhux se jasbal għala Gerard James Borch that fil-Eurovision sex doesn't sell. Tajjeb, aħna jena minn fejn tlaqna Malta għaddejna żmien jien niftakar ukoll tajjeb li kien kważi tabu li titkellem fuq is-sess, ġifieri trid toqgħod ħafna attent x'tagħmel u x'tajt. Issa, x'imkien tlifni għadha biex tax-xogħol. Tlifni għadha. Għaxan niftakar biex naraw daqsxejn ta' żejża fi żmien x'kont tagħmel. Jien kont kmieni. Tard. Ma kmieni ġiex kmieni fil-ħodu. U kont noqgħod nara Colpo Grosso, eżempju, u nkella kont immur għanta l-videos, tkun tafu għax. Kun tikwet minn taħt. U tikwet mill-bluni ta' taħta. Jeb, jew nkella kun taf xaħat li kollu għed dak kun użat ġifieri kun evitaħ. Illum dan kollu imbidel għaliex is-sess huwa available, disponibbli għal kulħadd biex jara x'kien irid fuq il-mobile id-dar, fuq it-television u għandi ġi xi ħaġa normali li kważi. Għasta tikas. Id-dar għatel biex tax-xogħol tafi. Però fl-istess ħin irridu nifhmu wkoll illi n-nisa iġġieldu għal ħafna snin tista' tgħid biex ma jibqgħux in-nisa ħarsu lejhom speċjalment fuq it-television bħala xi tiżjien jew xi trofew jew xi biċċa laħam qiegħda hemm biex jismu. Però dik il-biċċa xogħol m'iniex ċert kemm it-television u social media qed neħelsu minnha biha. Issa, is-sesswalità tiġi użata biex dak li jkun jakkwista xi ħaġa eżempju. Għadu żmien fejn mara tibba mija drinks. Tmuru tuża lilha nfisha biex tieħu drink. U jekk iż-żmien għadu. Għaliex għandha l-fejn tibba mija drink? Ma tistax jixtri drink. M'għandhomx paga. U f'istess l-irġiel. L-irġiel x'inhuma paċċoċċi ġifieri da. Għadhom iħallsu għom id-drinks. Taf kif? Morru niskopru. Għadu żmien illi mara iġibilha drink. Da żgur li dawk jaħdmu għandhom paħi żied minna jġibu huma. Daqshekk. No mela. Mhux Li ġibela drink, mela, b'daqshekk xfija. Imbagħad toħodha kif trid, inti l-intenzjoni li ħallastilha drink. Għataw irġiel li jġibu lin-nisa drinks. Ifimni, hawnhekk li hawnhekk kollu s-sewta. Kollos. Kulħadd ħallas tiegħu daqshekk. Kemm ħallsu lili Eżatt. mid-darba. Illum għada hekk il-biċċa xogħol jew joffrulek, għadhom joffrulek. U inti taqbel magħha li mara iġib drinki? Mela mara, m'għandix paga bħal ħadd ieħor. Ekku, brava. Miegħek fuq għadija. Tajjeb. Dik hu mara tosta. U hemmhekk ħadna kummenti kemm ta' rġiel kif ukoll ta' nisa u rajna x'jaħsbu dwar din biċċa tax-xogħol. Issa, bħalissa għaddej il-fenomenu Love Island, illi għakkaw program, illi juri l-mara bħala trofew u propjament dan tajjeb għax li hemm puliti bil-bikini settjati u dawn l-affarijiet. Swifa ma tħassib imkien. Ma nafx, ma qatt ma tajt. Ħankelmu lejn xi ħadd li minn din l-esperjenza dajt naftit l-opinjoni tiegħek. Kanna Lilli Lenja kif jent? All right, mhux ħażin. L-esperjenza tiegħek fuq Love Island affettwatek bħala mara. Tbiddillek ħajtek vera xi huwa reality show fl-aħħar mill-aħħar, ġifieri anke meta nara dawk il-kummenti u hekk kemm nixtieq naqbad nidħol ngħidulhom tagħmlu hekk. Imma fetwatni ħafna, biddiltni ħafna bħala persuna, titgħallem ħafna milli tidħol normali fil-li toħroġ qisek famuża. Vera. U tieħu daqqa xokk. Issa fuq Love Island tkun dejjem perfetta bil-bikini kollu xeżat. Tħossa li naqra jekk toġġettiva ftit il-mara. Anke ġast kemm tares lej il-kummenti tan-nies, inti ġaqja tonċow tgħid bla ma trid taqbad tiżomm ruħek, tossok dik il-pressure li ħad tiġi ġudikata man-nies. U ġifieri tkun mal-istereotipi li tkun perfetta. Bla ma trid tispiċċa taqa' hekk li trid bil-fors isek tħossok tajba x'hekk ma tagħmel xi ħaġa qajt ħaj. U l-verità mhux dejjem possibbli tkun tħossok. Le, it's okay li inti tħossok ġieli ħajkollok mument x'ma tħossok tajba jew. Ġieli tħossok naqra. Eżatt. Ġrilek. Normali. Issa, ħarajlek di, tħossok illi l-irġiel xi kultant iktar milli ħarsu lejn il-kapaċità jħarsu jaraw li d-derja perfetta u forsi għalhekk. Ġieli nara ħafna wkoll li l-irġiel taw jarawhom bħala oġġett li fil-verità illum il-ġurnata il-mara taħdem daqs ir-raġel. Kapaċi daqsna. Kapaċi kulħadd. Il-ħaġa stereotyping li l-mara hija tojt tinqata' għaliex illum il-ġurnata Tielhom. hija l-istess, raġel u mara huma l-istess huma egwali. Kif ngħidu? Girl power. Girl power. Dak kien shooter, imma llum
taf kif tkellimna ħafna affarijiet varki, Fuqna l-irġiel ma tkellimni, Ġifieri. Għaxina jina nħoss li aħna kultant toys fidejn il-nisa, ġugarelli. Inti l-iktar isek pupu tal-Playmobil ma titaqla l xaru taf kif. Li dejt. Għax int. Ma jimbaz li jena kidet nħalli. Ma jħorġux pupi brasom mek. Nara komanda.